L-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil akkuża lil ġurnalisti u midja indipendenti li skontu qed jinxtraw mill-gvern bir-riklami. Huwa qal dan waqt li kien qed jieħu sehem f'dibattitu parlamentari dwar bidliet fil-liġi tal-midja u d-defamazzjoni li sabu l-appoġġ tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa magħrufa l-aktar bħala OSCE. Fl-intervent tiegħu id-Deputat Nazzjonalista iddefenda lil dik li sejja bħala whistleblower Russa dwar il-kalunja li għamlet fil-konfront tal-Prim Ministru u martu qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Wara li attakka lil dan l-istazzjon huwa allega li l-Gvern għandu dominju assolut tal-midja lokali u saħansitra qal li l-midja indipendenti qed tinxtara mill-Gvern. Is-sitwazzjoni li hawn fil-pajjiż hija ta' kontroll u dominju tal-Gvern tal-midja. Iva anki l-midja indipendenti li jipprova jixtrija bir-riklami u min mill-midja indipendenti ma jdoqx il-qampina tal-Gvern u mbagħad iqattalu inaħħilu r-riklami dak li jagħmillu. Allura dominju assolut tal-midja. B'reazzjoni għal dan, il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici sfida lill-eks kap nazzjonalista biex jissostanzja l-allegazzjoni serja li għamel fil-konfront tal-ġurnalisti indipendenti f'pajjiżna. L-Onorevoli Busuttil qal li aħna xtrajna xi midja indipendenti akkuża serja li xtrajna midja indipendenti bir-riklami. Jgħidilna li ma hija din il-midja indipendenti li aħna xtrajna. B'reazzjoni l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil naqas milli jissostanzja l-akkużi li għamel fil-konfront tal-midja indipendenti u kompla jallega li dawn qed jinxtraw mill-Gvern skont min jaqdih l-aktar. U b'reazzjoni l-Partit Laburista qis l-attakk ta' Busuttil fuq il-midja indipendenti bħala inaċċettabbli u tal-mistħija. Qal li Busuttil għażel li jitkellem kontra l-ispirtu tal-liġi meta qal li hawn midja indipendenti li tinxtara bir-riklami tal-Gvern. Il-Partit Laburista qal li dan jikkuntrasta mal-attitudni tal-istess Partit Laburista li jibqa' jirrispetta lil midja indipendenti anke meta ma taqbilx miegħu. Qal li kien f'dan l-ispirtu li l-Gvern ressaq din il-liġi favur iktar ħarsien tal-libertà tal-espressjoni. Il-Partit Laburista staqsa jekk il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija jaqbilx ma' Busuttil. Delija li sissa ipprova jinoġob ma' dan l-establishment li qal li se jwarrab.